Minkejja li fl-aħħar ġimgħat il-Ministru Miriam Dalli assigurat lil poplu Malti Wawġ li mhux se jkun qed jesperjenza toħta d-dawl bħas-sajf li għadda l-verità hi li kienet konxja mill-fatt li pajjiżna kien se jgħaddi minn sfida oħra tal-elettriku. Dan hekk kif il-ħadd filgħodu permezz ta' intervent telefoniku fuq il-medja tal-Labor il-Prim Ministru Robert Abela ammetta li l-Gvern, ġo inkluż il-Ministru responsabbli Miriam Dalli, kienu jafu li x-xogħol kien għadu ma sarx kollu. Il-volum ta' xogħol li sar kien wieħed massifu. Nifhem ukoll kellna ċerta kritika u tifhem ukoll għalunna tagħmlu wisq xogħlijiet fit-toroq, imma kienu xogħlijiet illi kienu meħtieġa. Issa tgħidli solvejna l-problema kollha le. U l-ammont ta' żmien li kien hemm biex nagħmlu dan l-investiment massiġġ ma kienx wieħed li itina żmien biżżejjed biex insolvu din il-problema kollha. Minkejja dawn il-jiem u l-jieli sħaħ mingħajr provvista tal-elettriku għal diversi Maltin u Awċin, uħud li kellhom qattaw sigħat twal mingħajr dawl, Robert Abela ma offra bda assikurazzjoni u serħan il-moħħ li dawn l-isfidi se jkunu qed jieqfu fil-jiem illi ġejjin, anzi stqarr li x-xogħol se jibqa' għaddej. Xogħol illi qed jasal wara xar snin ta' Gvern Laburista li mill-2014 sa 2024 l-Awditur Ġenerali ddikjara li ma sar xejn biex isaħħaħ id-distribuzzjoni tal-elettriku f'pajjiżna. Intant aktar qabel tkellem fuq is-Super One l-Inġinier Ryan Fava insista illi l-investimenti li sar mill-Gvern fl-aħħar 5 xhur fil-provvista tad-dawl kien ta' għajnuna kbira biex f'ħafna nħawi raw riżultat tajjeb. Kap tal-Animal taf taħar illi fl-aħħar sigħat kienu kapaċi jġibu lura id-dawl malajr, apparti dawk il-lokalitajiet illi damu sigħat twal mingħajru. Ara, dak li ġara fl-aħħar sigħat li jekk wieħed jista' jagħti indikazzjoni ta' dak li ġara bejn il-ġimgħa u s-sibt. Tajjeb, tuħ ta' dawl kellna, però il-tuħ ta' dawl li kellna fl-inħawi konna kapaċi biżżejjed lina Malta u t-tekniċi illi stajna neqilbu l-provista kemm jista' jkun malajr l-klijenti tagħna, ġifieri fuq dak li ngħidulu aħna l-N-1 fuq linji alternattivi biex inkunu nistgħu nissupplixxu mid-dawla. Ħlief illi l-ħsarat li nqalgħu ġewwa Gżira u San Ġiljan u l-erja ta' Santa Venera, kif ukoll l-erja ta' Għawdex fejn qed nitkellmu fuq Kerċem, Arb u San Lawrenz, hemmhekk inqalgħtilna sitwazzjoni fejn għalkemm provajna neqilbu il-klijenti fuq linja oħra, il-linja l-oħra wkoll sfortunatament kellha qtuħ illi rriżulta f'sitwazzjoni f'dawn il-lokalitajiet bħal ma dak li ġara s-sena li għaddiet. Għaldaqstant il-poplu preżentament m'għandu l-ebda serħan il-moħħ dwar jekk u meta din l-isfida se tkun qed tiġi eliminata darba l dejjem.